jiena ġurnata qabel u anka fil-ħodu bdejt inċemplilhom kollha il-membri parlamentari, ġifieri kelli naqa' feedback. U kien hemm min beda jgħidli għandek raġun, ma nivvotaw bħala tim. Min kien jgħidli, min beda jgħidli sa naħsibha, sa naraw speċita, aħna nivvotaw skont kif jgħidilna. Kien hemm min kien qalli wkoll skont il-pariri tal-Prim Ministru wkoll jivvotaw. Però to be honest, qed xi ħadd ħajkollu il-gazz u jivvota Iva, speċita. Kont għandi naħseb li ħajkun hemm Iva. Min ikollu l-kuraġġ. U kellek f'moħħok hekk minn mistaqstik. He stands what he believed in, speċi. He stand up For what he believes in. what he believes in. Mux ħansemmi jismi. Le, mux għetnajlek jek, ma kien hemm f'moħħok li kellek fiduċa Iva, ta' f'ċertu persuni li. Kelli fiduċa f'ċertu persuni, Iva. Id-dizappuntaw. Dizappuntawni blikraħ. U fil-fatt ġili kommentajtilaw, speċjalment il-waħda minnhom, Ministru, li dizappuntatni. X'pretendejt li ħatqum għal dak li sewa u ġust. Kif inhu l-proċess? Kif tista' taddina naqra mela tħaltu l-Parlament. Sewa minn kontu numru ta' nies intom. Ġew ħafna ħbieb u familjari ovvjament. L-impressjonani li jgħodu fuq il-mobile. Ġifieri. Waqt li dan għaddej. Min diħer min ħireġ. Waqt li qed tisimgħu. Min diħer min ħireġ ġifieri. Dik impressjonatni. In-nuqqas ta' serjetà. Iva. Mbagħad meta ġi biex jittieħed il-vot. Ġifieri ikun hemm xi li qed jaqra għax mhux kulħadd familjari mal-proċess. Ġifieri. Qed niftakar eżatt ġara. Nimmaġna li moment li naqra kaotiku f'moħħok. Ġifieri ikun hemm moment fejn l-speaker jibda jgħid x'se jiġri, speċjal fuq xi se jivvutaw. Jittieħed Niftakar jitkellem il-kap tal-oppożizzjoni wkoll. Sewwa. Fuq il-biċċa tax-xogħol. Niftakar punt minnhom qal semma il-petizzjoni. Sewwa. U qal kemm ġbart firem. Sewwa. U kien hemm membru tal-partit tal-gvern u bdiet iċċabċab. Sewwa. U mbagħad indunat li speċi mhux suppost pax b'ċaxb. U bdiet ta' parti tfarfar il-mejda. Imma ħna ndunajna ġifru għednila ta' fil-fatt qed niftakru dak il-komment nafa x'ġettajt. Imbagħad minnhom il-gallerija bdejtu tgħidu rajnik. Rajnik ta' tfarfar. Tfarfar ta' parsi. Ta' parsi l-ewwel ċabċab u mbagħad ta' parsi tfarfar. Imma ġifieri laqqas ir-reaction tagħha kienet li tifraħ ġbar daqshekk petizzjonijiet. Imma mbagħad fl-istess ħin ridet tobdi. Huwa inkredibbli, dan il-fenomenu tal-bniedem li kollu jobdi dak li qed jagħmel il-bqija tal-grupp għax inkella jiġi ostriċizzat, din il-biża li inti jkollok setta valuri men. U istra. Ikollok tarbihom hu. Għalhekk ibeżżan il-partit. Tarbihom għas-siġġu. Tkollok il-prioritajiet imnejkin. Ħafna mnejkin. U tinduna inti ġifieri anka kif dejjem ngħid il-body language tagħhom għal differenti milli votaw. X'tista' tgħidli fuq il-body language tagħhom? Kienu jidhru ġifieri kollha rashom l-isfel. Taf kif. Kienu jafu li qed jiżbaljaw. Taf kemm jesprimi affarijiet. Emozzjonijiet ħafna iktar mill-kelma. Kienu jafu li qed ħafna iktar milli li votaw. Mela. Qed tistennew illi jittieħed il-vot. X'għed tajdu bejnietkom? Naħseb minna xejn. Mettu xejn. No.
Ma bdejna ngħidu xejn naħseb dak il-ħin. Kollok bis affarijiet għaddejn fuq moħħok biex titkellem. Umbat talabu għal-vot u rajt il-vot. Dejt strina. Unbelievable, ma tintu ngħidu. U rabja. Evidenti, speċa mill-filmat u evidenti li ħakmetek rabja kbira. Iva, kont naf li mus suppost nitkellmu fil-parlament, mus suppost nikkommentaw. U jina ma konċ għan nikkommenta, kemm rrit nikkommenta ħafna, pero mbagħad kien hemm xi ħadd missieru beda Jesprimi ruħu. Mbagħad basek. Mbagħad kulħadd beda jesprimi ruħu. Kien hemm dak il-partner tiegħek li kien Iva, kien vera arrabjat. Irrabjat. Ovvjament u ddiżappuntat. U mbagħad jiena qedtilhom dima fitxaw għax jinsa nkompli għaddejja. Firri mhux sa naqta' qalbi. U Malta sematek. Semat lili, mhux lili biss, semat anke l-missieru l-ġuħ tiegħu. Taf kif għall-ewwel darba fil-pubbliku wera l-ġuħ tiegħu li kienu ġa semawni u ġarawni. Kont jien nitkellem fil-pubbliku. Imma kulħadd kien warajk, ta' ġifieri kulħadd kien warajk u kulħadd kien ċert li jisma' da xi ħaġa ħajseħħ, da ħajbidlu femtom. Iva, kemm batuli dakinhar imma tnajlek mijiet kbar, kemm kienu ddiżappuntati bil-gvern u bil-membri parlamentari li votaw le. Xejn ngħidlek, ġifieri u għalu li l-qasraqdu mal-lejl, ġifieri bdew jibgħatu li l-qas setgħu jorqdu għax ix-xena baqgħu impressjonati biha. Ma nafx min raqad dakinhar jiena. Ma nafx min raqad. Ma ġifieri unbelievable, hemm mijiet kbar. Kont sorpriża bir-reazzjoni tan-nies? Ħafna. Kont sorpriża? Kont sorpriża x'ma stennejx id-daqshekk rabja u daqshekk emozzjonijiet. Kienu kbar l-emozzjonijiet u intensi ġifieri. Immensament. Għax inti tisma' n-nies jgħidulek Camp Kate, you know, tibda tgħid. Kien lejli n-nies kpew għal Jean Paul, kpew għalik u għal-papa ta' Jean Paul u kpew għal-Malta. Għal-pajjiżna. Għal-Malta kpejna. Għal-pajjiżna il-vot le kien le għal-regoli li jisalvagwardjaw l-ulidna. U kif spiċċajna f'pajjiż li ma jridx ħares lill-uliedu? Kif wasalna hemm bħala pajjiż? Dik il-mistoqsija kienet vera kbira. Ħannajlek għax mhux ulied xi membri parlamentari jew xi ħadd jew xi ministru. Ma kif aċċettajna li naslu hemm? Dik hija m'għandix risposti. L-imser ta' deċiżjoni ta' żiena. Mela tlaqna?